Aħna bħala assoċjazzjoni kellna x'naqsmu ma' Pinto 4 u 5 fejn is-soltu jkun hemm id-dajjes tal-klabs illi darba klabs kollha l-ewwel darba fir-regatta kemm mingħajr teżisti ħajħorġu kollha mill-klabs tagħhom u fejn ikun hemm is-supporters u l-palk. Il-palk li nkun qiegħed hemm mal-presentation, dis-sena presentation ħanibdew pass pass. Mela aħna Pinto 4 u 5 ħajkunu magħluqin. Mela allura nies ma jistgħux jiġu. Issa, aħna bħala assoċjazzjoni ma jistgħu nżommu l-ħadd li joħroġ mid-dar. Sewwa? Jiġifieri inti ma tistax iżomm in-nies li jiġu u joqogħdu x'imkien ieħor jaraw ir-regatta mill-bogħod. Tajjeb, però xorta jrid ikun hemm il-protokoll li jinżamm tal-gvern u tal-health ta' social distance. Jistgħu wkoll jiġu fuq il-baħar igawdu r-regatta minn fuq dajsa għall-frisk għaż-żiffa tal-baħar u fl-istess qed tara t-tiġrijiet. L-istess trid ikun hemm ammont ta' nies illi ma jaqbis l-ammont li suppost ikollok fuq dajsa għax aħna għaddejna minna wkoll bil-lanċa ħad-delegati, ġifieri inti tistax ikollok ammont ta' nies kollha gathered on a small boat u qed jaraw ir-regatta, ma tistax laqqas. Allura is-sens komun għal dit darba jrid jaħdem. Dak li jkun jekk ħajġi u ħajkun qiegħed kontra regolamenti se jitneħħa, se jitwaqqaf jew se jitkeċċa. Mhux min-naħa tagħna ma mill-awtoritajiet konċernati li xogħolhom huwa illi jżommu l-ordni. Semmejna l-palk. Dit-darba l-presentation mhux se tkun qiegħda fuq il-palk. Dit-darba biex aħna naqqasna l-palk ukoll, però biddilna xi ħaġa li wara kull tiġrija minn ħajidħol l-ewwel tieni u t-tielet ħajjiġi wara li jkun ikkonfermat ir-riżultat ma' ġenb il-ħadid quddiem id-dwana ma' ġenb it-taraġġ hemmhekk ħad tiġi ppreżentata lilhom il-medalja, il-qaddiefa, it-trofew kif ukoll il-palju relatat mat-tiġrija hux tal-ewwel tat-tieni jew tat-tielet u minn hawn jibqgħu sejrin lejn klab tagħhom. Ovvjament se jkollok qaddiefa li ħajkollhom tiġrija viċin u forsi mhux se jkunu jistgħu jiġu għalih dak il-ħin imma mbagħad jiġu għalih wara dik hemm xi ħaġa li nirranġaw aħna bħala association. Meta niġu għall-presentation tax-shields, ix-shields se jitqasmu fl-aħħar lid-delegat li ħajkun hawn fuq il-moll minn wara nofsinhar. Vuol jekk id-delegat daħal delegat X għal klabb B u qiegħed fuq il-moll u x-shield intrabaħ minn dal-delegat minn dal klabb, aħna ħanaqtu l-onorevoli Grima se jagħti il-preżentazzjoni tax-shield lil dan id-delegat. Mbagħad dan id-delegat jara kif ħajmur jekk hux b'karozza jew b'dajsa lejn il-klabb tiegħu dak kulħadd jiddeċiedi kif jixtiequ. Jiġifieri kemm tax-shield tan-nisa, kemm tax-shield tal-kategorija B u kemm tax-shield tal-kategorija A. Dik ħajkun hemm presentation uffiċjali, però is-segretarju parlamentari flimkien mad-delegat. Mhux se jkun hemm nies, mhux se jkun hemm qaddiefa jaqbżu, mhux se jkun hemm is-sabiħ tas-soltu. Imma hekk kellu jkun sabiex ir-regatta saret, jiena jiddispjaċini li jkun min ikun il-klabb mhux se jkun jista' jiċċelebra fuq il-moll, imma il-qaddiefa żgur aċċettaw għadi għalfejn għax huma l-objettiv tagħhom kien illi dak li m'għamlux Marzu jagħmluh f'Settembru jagħmluh aħjar. Jiġifieri il-weġġ tal-qaddiefa li kien hemm uħud ta' qaddiefa iwa kien hemm uħud sostanzjali illi ċempluli wara ta' Marzu, wara li ġaraf ta' Marzu u bdew jgħidu li kif tirranġaw jħan nagħmlu regatta. Di ma kienx xi ħaġa li aħna ddeċidejna li ma jsirx l-isports ta' Malta. Di kienet xi ħaġa li rridu nimxu magħha, kienet realtà, għadna għaddejjem di realtà. Però wasalna ta' Settembru. Issa inħarsu l-qudiem biex naraw ta' Marzu jekk tistax issir jew bħal di jew inkella bil-mod l-antik biex niftehmu jew inkella bi protokolls differenti. Jiġifieri dak kulħadd irid jaċċetta li r-realtà m'għadix li kienet sakemm ikun hemm il-vaksin u l-poplu jibda jidra iktar, l-isports kollu ħajkun ħadik id-daqqa kbira.